Fis-sena li għaddiet il-Maltin li jużaw l-internet fuq il-mobile kien 4.5 iżjed minn dawk li jużaw l-internet fuq il-computers. Quddiem dan ix-xenarju tnediet Green Paper għal konsultazzjoni brabta ma' Mobile Government biex verament is-servizz pubbliku ikun preżenti 24 siegħa kuljum u kullimkien. Dan qed isir b'ħidma bejn l-Uffiċċju tas-Segretarjat Permanenti Ewlieni u l-Mita. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar spjega kif il-konsultazzjoni qed tilqa' suġġerimenti ta' kulħadd u dan biex l-istrateġija tkun waħda li tirrifletti l-ħtiġijiet tal-lum. Dan biex tkun waħda li tagħmel differenza. Se tagħmel differenza fejn tidħol aċċessibilità. Meta qed ngħidu aċċessibilità, ifisser li ċ-ċittadin ikollu s-servizzi 24/7, servizzi pubbliċi 24/7 kuljum u allura wieħed ikun fejn ikun u jkun xejn ikun jista' jieħu s-servizzi tiegħu. Ovvjament ma tfissirx biss li kemm tafas il-buttuni fuq il-mobile u jkollok is-servizz. Hemm proċessi sħaħ, hemm strutturi sħaħ li jridu jaġġustaw ruhom biex nilħqu dan l-oġġettiv, din il-viżjoni. L-għanu li sal-aħħar ta' din is-sena pajjiżna jkollu viżjoni u f'Marzu tas-sena li ġejja tidħol fis-seħħ l-ewwel app. L-istrateġija għandha twassal sal-2018. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Mita Tony Sultana spjega l-viżjoni li l-klijenti jieħdu servizz mingħajr telf ta' ħin. Jgħidula mobile transactions, transactions. Dik hija tindirizza fej persuna minflok tuża il-laptop biex tibgħat formola jew inkella tħallas pagament darba mill-mobile stess tagħmilha. Hemm l-aspett ukoll ta' dik tal-communications fejn qabel l-informazzjoni konna nfittxuha minn fuq laptop din darba l-informazzjoni tasal għandek permezz notifications minn fuq il-mobile. Hemm l-aspett ukoll ta' administration jgħidula illi uffiċjali tal-pubbliku tal-servizz pubbliku minflok imorru fuq l-off-site jaħdmu xogħol mbagħad jerġgħu jura biex jintegraw ma' sistemi tagħhom waqt li jkunu on-site jużaw mobile apps biex jaqbdu ma' sistemi interni tagħhom. Hija l-viżjoni tal-Gvern li fis-settur pubbliku tiżdied il-kontabilità, għaldaqstant il-viżjoni ta' Mobile Government se twassal biex tonqos il-burokrazija. F'dawn l-aħħar 3 snin kienet il-prijorità tal-Gvern li l-poplu jibda jagħmel użu minn servizzi e-Gov u issa Mobile Government. Dwar dawk li m'għandhomx mobile jew sistema ta' computer, is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar spjega l-ħidma li saret biex din il-viżjoni tasal xorta waħda. Għax diġà ħsibna f'dawk li forsi jiddejqu jużaw u l-ħolqien tal-mobile tal-one-stop shops reġjonali appuntu jindirizzaw lil dawk in-nies. Imma anke l-one-stop shops għandhom bżonn it-teknoloġija għax fihom qed iwasslu 250 servizz u għadna nibdew imma 250 servizz li qed iwassluhom viċin iċ-ċittadini. U dik ukoll hija avvanzi fit-teknoloġija li qed nużawhom u qed insarfuhom f'servizz aħjar liċ-ċittadin. Viżjoni ambizzjuża li għandha tasal biex kull fejn tkun għandek miegħek is-servizz pubbliku.